Każ ieħor ta' frodi ser minn flus il-poplu biex Ministru jakkomoda il-mara ta' Ministru ieħor. Għar minn hekk il-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendihom. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ġimgħa fejn il-Partit Nazzjonalista qal li Abela huwa kompliċi ma' dan il-frodi. Dan għaliex kollox kien miftijem minn qabel biex il-paga ta' Amanda Muscat tibqa' dieħla minkejja li qatt m'għamlet xogħol għall-Ministeru għal Għawdex. Id-Deputat Nazzjonalista Graham Bencini fakkar kif il-poplu kull ma ħallura kienet apoloġija minant il-Ministru Clayton Bartolo iżda baqgħet ma nġarret l-ebda responsabilità. X'għamlu dawn iż-żewġ Ministru? Talbuna sorry. Dik l-unika ħaġa li qalu. Meta nqabdu qalulna skużawna, żbaljajna. Dak mhux biżżejjed, għaliex apparti li talbu skuża u apparti li qalu sorry, kellna il-Prim Ministru Robert Abela jaqbes għalihom u jiddefendihom f'każ ieħor ta' frodi kontra il-poplu Malti u għawċi kollu. Indirizzat din il-konferenza wkoll id-Deputat Nazzjonalista Graziella Gallia fejn saħqet fuq l-importanza tal-protesta ta' nhar it-tnejn li ġej u insistiet illi din il-protesta se tkun il-karba tal-ħaddiem għall-inġustizzji li qed isiru. Ħaqkom li jkollkom pagi diċenti, pagi tajbin. Min-naħa l-oħra għandna każ fejn il-mara tal-Ministru Clayton Bartolo ingħatat dan l-ammont ta' flus ferm u ferm ikbar mill-paga illi inti taqla. Il-gvern ta' Robert Abela ta' kuljum qed inawwar il-fiduċja tal-poplu fih u fl-esponenti tiegħu imma ikompli ideffess rasu fir-ramel u jagħmel ta' birruħu li xejn mhu xejn u business as usual, xi ħaġa li saret l-ordni tal-ġurnata li l-Ministri jiffrodaw u l-Prim Ministru jattilhom. Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista saqsew fejn spiċċat is-suppost meritokrazija iżda tennew li se jkun il-poplu li se jwaqqaf lill-Ministri ta' Robert Abela milli ikomplu jitħanżru.